Tafu daqs il-ħwa li l-istampa klassika tal-Kristjan hija mogħtija lilna f'kotba bħal dan. L-avvanz tal-Pellegrin. L-istampa li l-Kristjan jgħaddi l-qudiem minkejja l-ostakli, minkejja t-taħbit, minkejja l-tiġrib li l-taqmi jew sakemm jasal fid-destinazzjoni li Alla ħejja għalina, ċoħ il-ġenna u l-glorja eterna. Frattant, illum il-ġurnata u anke matul iż-żminijiet dik ir-realtà kera illi l-Kristjan kapaċi flok ma jgħaddi l-qudiem, flok ma jixxabbat jibda jiżżerżaq lura. Forsi din ukoll kienet jew hija l-esperjenza tagħna llum. Il-Bibja tħobb ixxebbaħ il-Knisja ma' armata, eżerċitu qawwi li ħiereġ għat-taqbida u jeleb. Forsi rridu nammettu l-Knisja kapaċi wkoll tkun sptar fejn għandek nies morda, nies li huma miġruħa u qegħdin morda. Għalkemm il-Bibja qatt ma ttina, qatt ma semmi dik l-istampa. Nammetti li Ġesu nnifsu jgħid li nies b'saħħithom għandhom bżonn ta' tabib, imma dawk li huma morda jiena ma ġejtx biex nisejħ in-nies ġusti mal-midinbin għall-indiema ġifi l-idea li Ġesu ifejjaqna ċertament hemmhekk qiegħda. Però idu ninsewha din l-idea li aħna dgħajfa, aħna midinbin, m'hemmx tagħmel, le. Bibja teżortana li għandna ngħaddu l-qudiem. U meta nsibu lilna nfusna li flok avvanz jew flok progress qegħdin nagħmlu regress. Qegħdin niżżersqu lura dik hija xi ħaġa inkwetanti ħafna. Żewġ qarjiet mill-profeti li smajna dalgħodu jindirizzaw din il-kwistjoni, din il-realtà xejn sabiħa. Fejn għandna Ħosea il-profeta li Alla qallu biex jiżżewweġ mara li kellha diġà kienet imdakra minn spiritu ta' prostituzzjoni, kienet infidila lejh, u Alla inqeda bil-profeta u l-familja tiegħu, il-profeta baqa' jħobb il-martu minkejja li kienet infidila lejh u qal hekk għall-poplu tiegħi illi telaqni, qed jabbandunani. U l-istess ħaġa Ġeremija il-profeta bekkej u kellu ħafna għalfejn jibki, għax fi żmienu stess in-nies t'Alla li kienu jafu l-verità li Alla kien f'patt magħhom kienu qed jitilquh. U allura Alla permezz tal-profeti jgħidilhom x'ħażen sabu fija missirjietkom biex tbedu minni u marru wara l-fruqa u saru fruqa. Għax l-ar ħaġa li aħna nistgħu nagħmlu hija meta aħna ninsew l-Alla bħala Kristjani flok ma nixxenqu aktar għalih u flok ma nfittxuh ta' kuljum nibdew ninsew ir-relazzjoni tagħna miegħu. Il-poplu tiegħi bidlu l-glorja tagħhom ma' dak li ma jiswa xejn. U naraw, jiena mill-esperjenza tiegħi naf nies li fejn talmu l-Evanġelju u rajthom jgħixuh imbagħad ġara dan l-intopp. Din ħaġa li wieħed jibda jaqa' lura. Kompli jgħidilna jaqgħu ma ġibtux fuqkom dan billi tlaqt lill-mulejla tiegħek u li jmexxik fit-triq tajba. Ġifieri bil-Malti ngħidu kapaċi tkun kelb tiegħek innifsek, tkun kattif miegħek innifsek filli taf illi Alla li jmexxik fit-triq tajba u inti twebbes qalbek għalih, ma tħallihx titilqu, titbiet minnu. Bl-Ingliż għandna l-kelma famuża backsliding. Meta wieħed bil-mod il-mod, kważi minn ma jinduna, jibda jintelaq. Regress spirituali ħansejjaħlu, regress spirituali. Meta aħna nkunu morda b'xi ħaġa, influenza,
jew xi marda oħra ntlaqtu minn xi marda, x'nagħmlu mill-ewwel insibu r-rimedju, nfittxu tabib sabiex jippreskrivilna xi mediċina ħalli nibdew noħduha skont kif jgħidilna hu, ħalli nerġgħu niksbu saħħitna lura. Spiritwalment kapaċi l-Kristjan flok ma ifittex ir-rimedju jagħmel nnifsu ikun kattiv miegħu nnifsu u jibqa' prattikament miexi lura u lura. Il-kuxjenza tiegħu fejn fil-bidu tkun tkiddu mbagħad jistgħu jissettilja. U din hija marda komuni ħafna. Almenu fil-Knisja kontemporanja nara ħafna djufijiet il għaliex meta wieħed jagħti daru għal Alla tal-patt, Alla li jagħmel patt magħna. Daħal frabta solenni magħna li hu iberikna. U aħna qegħdin nitbedu minnu. Allura l-ilment li Alla semma permezz tal-profeta Ħosea u l-istess ilment li semma magħna llum il-ġurnata ġvera. Fejn f'kapitlu 11 vers 8 ta' Ħosea, pereżempju jgħid kif nista' nitilqek. Il-poplu tiegħi huwa riżolut. Jiġifieri webbes rasu. Iddeċidija din, huwa riżolut li jerġa' lura minni. Għalkemm isejħulhom lill-ogħla ħadd ma jfaħru. Ġifieri jafu x'inhi l-verità, jafu x'huwa d-dmir tagħhom. Frattant websu rashom. Din mhix sitwazzjoni blatama kif se naraw l-ħadd li ġej u ta' wara Alla jrid. Nkomplu ninvestigaw din ir-realtà. Għaliex anke hawnhekk jgħidilna kif nista' nitilqek Efraim. Kif nista' nerħik f'idejn ħadd ieħor Iżrael? Kif nista' nagħmlek jien bħal qadma? Kif nista' nġibek bħal sebojjiem bliet li Alla kien eridhom? Qalbi daret fija u l-ħina tiegħi tqanqlet f'daqqa. Ġifieri hemm tama Alla u affezzjonat lejna, Alla jrid jagħmlilna l-ġid. Meta aħna nagħmlu l-ħsara jew nġibu l-ħsara fuq nfusna, Alla ma jitlaqniex. Però xi gwaj jkun għalina jekk aħna flok ma ingawdu il-komunjoni ma' Alla u flok ma nimxu miegħu bl-umiltà u fuq bidjenza evanġelika, tajjeb fil-waqt li nistgħu nibdew tajjeb bħal kwalunkwe koppja li tiżżewweġ tajjeb u jitlu f'dik il-perjodu tal-honeymoon u kollox huwa sabiħ u kollox huwa attraenti u hemm dik l-affezzjoni, imbagħad forsi tibda dieħla l-bruda, jekk mhux ukoll l-antagoniżmu u l-battibekki u t-tilwim ta' bejniethom. Hija r-realtà tal-ħajja, però ma jfissirx li neċessarjament għandna ngħaddu minn dik l-esperjenza għarsa. Alla jsejħla għarsa f'Ġermija 2 jgħid il-ħażen tiegħek stess jikkoreġik. U l-appostasiji tiegħek għad iċanfruk. L-appostasiji ġifier meta inti taf il-verità, taf x'inhu d-dmir tiegħek u minkejja dan tagħmel il-kuntrarju. L-appostasiji tiegħek allura għad iċanfruk. Kun naf mela u għara li huwa ħażin u għares għalik. Ja bħal meta inti qed tixrob xarba li qed tqallak, qed iddarsek. Huwa ħażin u għares għalik li tabbanduna l-sit Alla tiegħek. U l-biża' tiegħi mhuwiex fik jiddikjara s-sit Alla tal-eżerċiti. Din hija realtà illi nistedinkom nkunu onesti ma' nfusna sabiex nindirizzawha anke fuq livell personali. Jien. Vera qegħdin ngħixu u nesperjenzjaw il-ħajja Kristjana tagħna flimkien u hekk għandu jkun, però finalment irrid ngħid jien fejn ninsab din il-ħaġa. Attwalment mhix il-qudiem qiegħed nagħmel l-avvanz bħala pellegrin u b'determinazzjoni miexi lejn il-belt ta' smewiet jew qiegħed naqa' lura. Jew qiegħed nirgressa.
Ġifieri narfu li huwa disonorabbli għal Alla. Huwa għajb għal Alla meta aħna flok ma navvanzaw anke bil-tqawwija tal-Ispirtu tiegħu li hu tagħna fil-qalb tagħna stess. Sabiex ifarraġna, sabiex jikkonfortana, jgħallimna, jiggwidana, jmexxina. Jgħaddina l-qudiem, jibdilna fi xbija ta' Kristu. Flok ma jkun qed jiġri dan, nkunu qabbli qegħdin nġibu għajb fuq l-isem ta' Kristu. In-nies li jkunu jafuna flok ma jgħidu dan hekk, il-Kristjani hekk ikunu ta' żmien. U għad diżonorabbli għal Alla li flok navvanzaw mmorru lura bħal granġ. Il-granġ ma nafx għax ma osservajtu li kif jimxi mawweċ u aktar jimxi lura mill-qudiem u bidba tiegħu forsi jagħmel daqsxejn pass il-qudiem. Il-mixja spiritwali m'għandix tkun hekk. M'għandix tkun hekk. Ikun hemm dik il-fermezza, dak l-impenn. Però iva, jekk aħna waqajna lura irridu l-ewwel nett kif se nagħmlu llum rridu narfu li attwalment waqajna lura. Attwalment ninsabu forsi ikkakmati weħilna flok ma qegħdin nagħmlu progress. Jekk maħniex nagħmlu progress li Santa Kristu qegħdin nikkalpestawh quddiem is-soċjetà tagħna, quddiem in-nies li jafuna. Qegħdin inniktu lill-Ispiritu Santu. Qegħdin niktuh meta l-Ispiritu Santu l-għaxqa tiegħu, il-ministeru tiegħu huwa li hu jibdilna, jitrasformana fi xbija ta' Kristu. Sa mhux insiru nies illi nitaxqu falla, illi nitalmu nħobbu, illi nitalmu nobduh. U flok ma nkunu qegħdin ingawdu din il-komunjoni mal-Alla, nkunu aktarx qegħdin niktu jew nberdu l-Ispirtu tiegħu. U wkoll serjament nkunu qegħdin nabbużaw mill-grazzja tiegħu. Għaliex Alla ta' bilħaq ħafrinna. Alla ta' bilħaq huwa twajjeb magħna. Alla ta' bilħaq laqana u għamilna ċittadini ta' smawiet anzi minn issa. Però meta aħna flok ma nixxenqu għalih u nsibu l-għaxqa tagħna fih naqgħu lura, nkunu ta' bilħaq qegħdin nabbużaw mill-grazzja tiegħu. Jekk inti mulej kellek tħares lejn il-ħtijiet min jiflaħizhom sħiħ Sidi, iżda hemm il-maħfra fik. Din ta' s-salm qed jgħidilna hemm il-maħfra fik. U rridu naffermu iva mulej hemm il-maħfra fik. Sabiex aħna nqimuk fil-biża' tiegħek. Irrid nemmen u jiena nistqar nemmen fil-maħfra tad-nubiet. U għandi l-maħfra tad-nubiet. U Alla jrid ngħidha din sabiex ikolli l-biża' tiegħu. Mhux biex jien inkompli naffeċ u nitħammeċ fil-ħama tad-dinja. Alla jwissina dwar din ir-realtà ta' regress spiritwali. Regress li tmur ta' alura. Ħosea jarġa' ikellimna u jgħid l-emejjel tagħkom, l-emejjel tagħhom ma jħalluhomx jerġgħu li Alla tagħhom. Ninqabdu f'ċertu sitwazzjoni ta' qas, ta' bruda, ta' indifferenza, nderru lil nfusna kajmana tant li insibuha kważi diffiċli jekk mhux impossibbli li nerġgħu lura li konna. L-emejjel tagħhom ma jħalluhomx jerġgħu li Alla tagħhom għax l-ispirtu taż-żena uġu fihom u huma ma jarfux lil mulej. Iżda l-kburija ta' Iżrael tixed kontra tiegħu. Għalhekk Iżrael u Efraim jaqgħu fi ħżunithom. Araw x'realtà kera tista' tkun din. F'kapitlu 13 vers 9 ukoll tal-istess ktieb jgħidilna hija l-erda tiegħek o Iżrael li inti kontrija, kontra l-għajnuna tiegħek qed jgħidilhom Alla. Hija l-erda tagħna tiegħek u tiegħi. Meta aħna flok ma qegħdin insibu r-refuġġju tagħna f'Alla li huwa l-għajnuna u t-tama tagħna,
nkunu jew nistabbilixxu li nfusna kontra tiegħu. Kif? Bl-apostasiji tagħna, bir-regress tagħna. Iva, maħniex eżenti milli naqgħu. Ħadd ieħor forsi rajnih jaqa' u rajnih jitwarrab, ara ma tgħidx mhux ħejġrili hekk. Ara ma tkunx daqshekk prużuntus. Meta l-Iskrittura tgħidilna mela qisu li dak li huwa wieqaf joqgħod attent li ma jaqax hu wkoll. It-twissijiet tal-Iskrittura rridu noħduhom bl-akbar serjetà, altrimenti insibu li nfusna imwarbin mill-pedament ta' Kristu u mbagħad allura ta' bilħaq nkunu ġibna ħsara fuq nfusna. Jiena qed nistaqsi, x'inhu ma l-ewwel sinjali tar-regress spiritwali? Kif tista' tinduna li inti flok ma inti qed tavvanza qed tirregressa? L-ewwel sinjali dawn. Għax Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla issa nippruvaw niddeskrivu x'inhi appropriament ir-regress spiritwali u kemm kapaċi jkun gravi. L-ewwel sinjali bħal meta tkun ġejja l-influenza fuqek, tajjeb, tibda tħoss l-ewwel griżmejk xotti, imbagħad leħnek jinbidel daqsxejn, fenna fina tibda tħoss daqsxejn il-tkaxkixa tal-bart, u ġejja l-marda. Ikun hemm l-ewwel sintomi. U tajjeb allura li aħna nippruvaw ninvestigawhom flimkien u naraw x'inhuma dawn l-ewwel sintomi tar-regress spiritwali. Tibda tintebaħ, tibda tinduna li waqgħet f'ċerta passività. Meta Pawlu jgħidilna li għandna nkunu fervidi fl-ispirtu, nkunu entużjasti għal mulej li nkunu mħeġġin għalih, tol ċerta passività li kollox jgħaddi, li nibdew nitħajru aktar u aktar mis-seduzzjonijiet tad-dinja. Id-dinja li fiha ngħixu fiha ħafna seduzzjonijiet, vera? Seduzzjonijiet jiġifieri affarijiet li ħajruk, affarijiet li jiġbduk. Imma jiġbduk bħalma sunnara bil-gamblu magħha tiġbed lil ħuta. Dak is-sens seduzzjoni. Hija ħajra ħażina. Hija ħajra li ħatamilek l-ħsara. U fid-dinja tagħna kull fejn tħares u kull fejn tmur hemm dawn is-seduzzjonijiet, dawn is-sireni li qegħdin ikkantawlek tajjeb illi ħajġibuk fir-rovina. Jekk tagħti kasom, tibda tagħti kasom attwalment però. Flok ma tirreżistihom, tibda tagħti kasom, tibda tinnamra anzi mal-ħwejjeġ firħa u transitorji. Tpoġġi ċertu valur fuqhom meta taf li dawk u tafa din, dawk fl-istima tal-Alla ma jgħoddux. Għaliex? Għax kulmu fid-dinja, il-gburija tal-ħajja, il-lebliba tal-għajnejn u kwalunkwe ħaġa l-ħajja mid-dinja, dawn jgħaddu jgħidilna. Imma dak li jagħmel kelma tal-Alla jibqa' għaddejja. Mela wieħed li qiegħed beda aktarx imullura flok il-qudiem jibda jinnamra mad-dinja, jibda jaħmel, jibda jissapporti, ma jibqax iċanfar f'qalbu u ma jibqax jipprotesta kontra is-seduzzjonijiet tad-dinja. Jinsa kważi il-twissija ċarissima li tagħna l-Apostlu Ġagbu fejn jgħidilna ja nies adulteri ma tafux il-ħbiberija tad-dinja hija għadu tal-Alla. Għalhekk kull min irid isir ħabib tad-dinja isir għadu tal-Alla. Taf l-antagonizmu li hemm bejn Alla qaddis u d-dinja, ċoe is-sistema satanika illi tħajrek biex tgħix mingħajr Alla. Għax Alla m'għandekx bżonnu. Huwa relevanti, faċilment tista' tgħaddi mingħajru. Tista' bil-mezzi finanzjarji jew bil-kumditajiet kollha li għandna madwarna, x'għandek x'tanbih Alla. Tibda tidħol dik
tentazzjoni. F'min qed tistrieħ. F'min qed issib il-pjaċir tiegħek. Dik l-ewwel ħaġa li nibdew inħarsu u nxenqu l-effett tad-dinja li huma transitorji. U nafu li huma transitorji, nafu li jgħaddu. Tibda tidħol ċerta deteriorazzjoni bla ma tinduna. Bħal meta tuffieħa, waħda mill-frottijiet favoriti tiegħi, tajjeb mhux l-ewwel darba li qsamta biex nikola u nsib li tkun imħassra minn ġewwa. Ma tidirx. Minn barra għada tidher tuffieħa normali, tuffieħa bħall-oħrajn, però d-deteriorazzjoni bdiet. U fejn bdiet? Fil-qalba tagħha. Ir-regress jibda fil-qalb tagħna. Flok ma qegħdin inħarsu li Alla u nfittxuh u nitaxqu fih jibdew jagħtuna jew jissodisfawna affarijiet oħra. Imbagħad ukoll hemm sinjali ieħor fejn id-dnub u x'inhu. Għalik jista' jkun mod għalija tkun mod ieħor. Id-dnub jibda jkun tollerat. Fejn Bibja tgħidilna li għandna nimmortifikaw id-dnub, għandna noqtluh, għandna niggwerraw kontra tiegħu, għandek hemm bżonn naqtaw idna jew driħ il-lemini u narmuh il-bot minna x'aħjar tidħol fil-ħajja magħtub. Jew inkapaċitat milli tintrema fl-infern b'żewġ idejn. Minflok ma nagħmlu hekk. Minflok ma nkunu radikali. Blaħniena kontra l-ħażen, nibdew nittolleraw il-ħażen. Nibdew anke nsibu skużi li f'idnejna jistgħu tajbin. Għandi skuża tajba illi ma mmux il-Knisja llum. Ja skuża konvinċenti għalija nnifsi. Għandi skuża tajba li ma tlabx illum. Għaliex, għax tant kont bieżel, tant kont involut fil-li tista' tinstema tajba l-iskuża. Id-dnub jibda jiġi tollerat, jibda jiġi skużat, flok ma jkun missielet. Flok ma niggwerraw kontra tiegħu. Id-deġenerazzjoni. Qiegħda hemmhekk, forsi għadha ma tinħassx, però eventwalment se toħroġ u se toħroġ fil-beraħ. Imbagħad ħaġa oħra, sinjal ieħor ta' regress huwa meta aħna li aħna msejħin biex naġixxu b'mod attiv fuq dak li qegħdin nisimgħu u nitalmu mill-Iskrittura Mqazza. Flok ma nfittxu li napplikaw għalina nfusna u flok ma pereżempju għadek kif smajt priedka, jew għadek kif rajt kapitlu u tajt x'waħda din kemm hawn x'nagħmel hawnhekk, x'waħda din x'għalqa għandi fejn nista' napplika dawn il-prinċipji, fejn nista' ara dil ħaġa, fejn jiena kont qiegħed inrabbi ċertu mor kontra ħaddieħor meta suppost qed naħfer il ħaddieħor mill-qalb. Irid naħdem fuq din ħaġa. Flok ma tibqa' tirraġuna hekk. Il-kelma forsi tibqa' tismagħha xorta waħda. Però ma taġixxix fuqha. Smajta u nsejta. Għana l-istampa li jagħtina ġagbu ta' dak ir-raġel li ttawwal fil-mera, ra l-wiċċ li bih twielet, u mbagħad tela u nesa x'tip ta' persuna hu. Kif nistgħu nippretendu l-kelma tagħmilna l-ġid meta aħna nibdew nisimgħuha mingħajr ma nebda ħsieb, ma nebda intenzjoni li naġixxu fuqha. Flok ma ħalluha tagħmel l-impatt tagħha fir-ruħ tagħna, nibdew nisimgħuha però daqshekk. Smajta, grazzi, tlaqt u daqshekk. La darba kellem il-profeta Ezekiel u għallu dawn il-preċiżi kelmiet. In-nies se jiġu għandek bħalma tiġi ġemma nies u joqogħdu bil-qiegħda quddiemek bħala l-poplu tiegħi u jisimgħu kliemek. Qegħdin taħdu l-istampa għandek il-Ezekiel qed jgħallem il-kelma ta' Alla,
in-nies qed tinġabar madwaru, ċorma nies, ġema ta' nies qed jisimgħuh. Jiġu jisimgħuk, però ma jagħmluhiex kelmtek. Għax f'moħħhom, f'ommhom juru ħafna mħabba. Iżda qalbhom timxi wara l-lieħ tagħhom. Għandna hawnhekk nies li huma diviżi fi anfushom. Talmu l-lingwaġġ tal-Bibbja u għandhom ħafna kliem ta' mħabba fuq fomhom, però il-qalb tagħhom hija aktarx diretta l-lieħ tagħhom. Aktarx iridu li javvanzaw finanzjarjament, javvanzaw materjalment, dak huwa l-iskop ta' ħajjithom. Jagħtu wisa biex jisimgħu l-kelma tal-Alla, però biex jisimgħuha biss. Wara inti għalihom bħal għanja ta' mħabba, love song ġifieri, min ma jħux peċi jisma' love song, ta' diski li joħorġu, vera? U inti, Alla qed jgħidlu l-profeta, inti isek wieħed illi tanni għanja ta' mħabba, blen ħelu, u taf id-doq tajja fuq l-istrument, għax huma jisimgħu kliemek, iżda ma jagħmluhx. Dan huwa sinjal ta' regress spirituali. Il-Bibbja dejjem tgħidilna li nisimgħuha u natwawha. Wieħed li beda allura xorta qed jismagħha l-kelma. Xorta. Però il-ħajra li jagħmilha, li jipprattika tibda tonqoslu. U sew jekk jisma' dwar ir-rigorizità tal-liġi, l-liġi hija qawwija, hija penetranti sar-ruħ, ma jgħidix każ, u sew jekk jisma' dwar il-meravilja tal-grazzja tal-Alla u l-maħfra tiegħu u l-fidwa tiegħu fi Kristu, xorta waħda mhuwiex impressjonat. Jibda jiġrilna bħal dawk it-tfal li marru fis-suq u li sħabhom jgħidulhom kantajnielkom u ma sfintux, newwaħnielkom u ma bkejtux. Prattikament tisma' x'tisma' mill-kelma tal-Alla ma jimpressjonakx. Għadek tisimgħu bid-drawwa, għadek tiġi l-Knisja, kważi anke mekkanikament forsi qed taqra xi porzjoni d-dar, però taf illi ma dikx li kont. Għaliex? Għax qabel il-kelma kienet issaħnek. Bħalma wieħed jersaq fix-xitwa lejn il-fuklar u jissaħħan mal-fuklar. L-esperjenza ta' Kleofa u sieħbu meta mxew ma' Ġesu u Ġesu fetħilhom l-Iskrittura u spjegalhom kif il-Messija kellu jibati u minn bell-imwiet ma' tliet jum. U meta Ġesu imbagħad qab minn quddiem għajnejhom u qalu x'waħda din? Qalu ma kienx qalbna tixel jew tissaħħan ġewwa fina meta fetħilna l-Iskrittura, meta spjegalna l-Iskrittura. Wieħed illi waqa' lura spiritwalment il-kelma jismagħha, però bla sħana. M'hemm sħana. Mhijiex qed taffettwah. Il-qalb tibda titwebbes kważi minn ma tinduna, minn ma tintebaħ, tkun qed taqa' f'kundizzjoni ta' indifferenza. Tibda titħeddel tant li ma jibqax jimpurtak. Imbagħad ukoll sinjali ieħor meta tibda issir ignorant dwar il-qagħda reali tiegħek. Ħadd ieħor forsi qed jinduna illi m'għadekx li kont, però inti qas biss tinduna. Tkun fix-xifer, riesaq lejn xifer, riesaq lejn periklu, però laqqas tintebaħ. Ħosea kapitlu 4 vers 6 jgħid hekk. Il-poplu tiegħi jinqered minħabba n-nuqqas ta' tarif. Meta l-Bibja titkellem dwar tarif jew erf, iridu noqogħdu attenti. Tarif huwa mhux sempliċement li smajt, huwa tarif applikat. U meta wieħed ma jitmax li nnifsu bit-tarif
bil-kelma tal-Alla jinqeret. Tal-li inti barrejt l-erf, keċċejtu l-barra l-erf ġifieri. Jien ukoll imbarri lilek biex ma tkunlix qassis u tal-li inti nsejt il-liġi tal-Alla tiegħek jiena ninsa wkoll lil uliedek. Ġifieri Alla qed iwassina li hemm il-konsekwenzi. Hemm il-konsekwenzi. Ma jistax inti tabbanduna jew titlaq jew twarrab minn Alla u taħseb li kollox se jibqa' miexi ward u żgħar. Tibda tieħla dik il-letarġija, tibda torqod. Bħal meta norqdu fl-għaxija bil-lejl. Tkun taf meta rqadt, ma tkunx taf, le? Tibda tħossok għajnejk qegħdin jingħalqu u ma tistax iżommhom miftuħin. Però ma tafx fix ħin jew kif irqadt, ma rqadt. U l-Bibja tindirizza lill-Kristjani li huma rieda. Il għaliex kapaċi tkun l-esperjenza tagħna. Efesin 5, vers 13 jgħidilna li l-ħwejjeġ kollha li huma ikkundannati, jinkixfu mid-dawl. Għax kull ma jidher huwa dawl, għalhekk jgħid stembaħ int li rieqed u minn bellumwiet u jdawlek Kristu. Min huwa int li rieqed? Min huwa dak int? Huwa l-Kristjan. Il-kuntest kollu juri li Pawlu qed jgħallem lilna l-Kristjani kif għandna nġibu ruħna skont il-vokazzjoni għolja li bija issejjaħna, li bija Alla sejħilna. Kapitlu 4, 5 u 6 tal-Efesin kollu jindirizza din u hawnhekk f'nofs din l-eżortazzjoni tgħidilna stembaħ int li rieqed u minn bellumwiet u jdawlek Kristu. Araw mela timxu bil-għaqal, mhux bħal bolħa, imma bħal orrief billi tilfu żmien għax il-jiem huma ħżiena għalhekk tkun mhux bl-għaqal u tkun vera bl-għaqal. Meta inti taħseb li tista' twarrab mill-mulej tieħu kollox for granted u taħseb illi ma ħajġrilek l-ebda ħsara. Hemm sinjali ieħor ta' regress spiritwali. Meta inti ma tibqax tippretendi barka mingħand Alla. Tifhmu din? U allura it-talb jibda jonqos għaliex għalfejn qegħdin nitolbu. X'ħan nitolbu? Għaddej. Ma tibqax tippretendi mingħand Alla. Expecting bl-Ingliż. Forsi ġrat il-Ġeremija wkoll, il-Ġeremija li kien il-profeta li ċanfar in-nies u wissal in-nies dwar regress spirituali. Darba kien magħluq ħabsi fil-bitħa tas-sultan, minn xiex ma għaddiex Ġeremija, tafaħ f'bir u sakeddumu fil-ħama tal-bir, rridu jħelsu minnu rridu joqtluh kemm il-darba, għajruħ traditur tal-pajjiż. U Ġeremija bekka l-poplu, interċida l-poplu, pero għadda wkoll minn jiem koroħ. Fejn darba saħet il-ġurnata fija twielet. Kulħadd għandu tlaju l-nżul tiegħu. U hawnhekk il-kelma tal-mulej ġiet it-tieni darba l-Ġeremija waqt li kien għadu magħluq fil-bitħa tal-ħabs, tgħid? Hekk jgħid il-mulej li jagħmel l-art, il-mulej sawwara biex iwettaqa l-mulej ismu. Sejjaħli. U jien nwieġbek u nurik weġ kbar u qawwija li inti ma tafhomx. Forsi fid-depressjoni tiegħu li kien forsi daqsxejn mattan spiritwalment. Alla qed jgħidu sejjaħli. U jien nwieġbek u nurik weġ kbar u qawwija. Il-fatt li ftit li xejn minnkom tattendu għall-laqgħa tat-talb li konna darba fi 15. Forsi huwa sinjali li m'intomx tistennew barka mingħand Alla. Forsi kuntenti b'dak li għandkom u daqshekk. Meta hawn qed jgħidlu sejjaħli u jiena nwieġbek u nurik weġ kbar u qawwija, weġ li forsi qatt ma ħlomnihom.
ħwejjeġ ta' stejqien għal pajjiżna. Min minna ma jixtieqx jara il-ħbiebu, il-rabat tiegħu, il-pajjiż mirbuħ bl-Evanġelju. U forsi qegħdin nirraġuna mal-qawwalina salvat issa x'importanti ħadd ma tgħidix b'fommok. Ma forsi issa s-settiljajt għal dik il-qagħda dak huwa sinjal ta' rigress jew bidu serju ta' rigress spiritwali. U dana isir jiġrilna aktar u aktar il għaliex nibdew nifissaw aktar fuqna nfusna flok ma nfittxu illi nitilfuha ħajjitna. Dan huwa s-sigret tad-dixxiplu. Ġesu qal min ifittex li salva l-ħajtu jitlifa. Min jitlifa maħabba fiha l-Evanġelju dan isalva. Hija proposta, hija tagħlim radikali ħafna minn fom Sidna Ġesu Kristu li forsi l-maġġor parti minna għad rridu nifhmu x'qed jgħidilna hawnhekk. Illi rridu nitilfuha ħajjitna biex insibuha. Rridu nitilfuha. Illi ma ngħixux għalina nfusna. Imma aktarx flok ma nifissaw fuqna nfusna u x'jaqbel lili u kif nista' nkun komdu u dak li interessa lili nibdew nintilfu falla l-imbierek. Il-fonti ta' kull barka, is-summum bonum tagħna, li fih jittinġabar it-tjieba u l-barka kollha tagħna. Forsi qegħdin ngħidu li jiena kwastajt biżżejjed. Forsi qed tirraġuna li jiena diġà għandi l-maħfra. Jiena sejr il-ġenna. U allura x'importani? Regress. Sejjer lura. Hemm knisja illi ċertament kienet irregressat spiritualment. Forsi bdiet tajba, però kif jiddeskrivija Sidna Ġesu Kristu kienet knisja backslidden. U regressat anzi serjament. U Ġesu jindirizzhom direttament u jgħidilha dil-knisja jiena naf l-emil tiegħek. Li inti kiesaħ u sħun, xtaqtek tkun kiesaħ jew sħun. Għażel. Ġesu ma jħallinniex alternattiva. Jew sħun, fervidu, entużjasta għalija, jew kiesaħ. Ma jistax kun it-triq tan-nofs. Hekk mela bil-inti fietel u la inti kiesaħ sħun jiena appik se nirremettik minn fommi. Il-Kristjan li huwa regressat li marat u dera bil-marda tiegħu u kuntent bil-marda tiegħu għal Sidna Ġesu dan huwa disgustanti. Jiena niltaqa' ma' studenti illi letteralment jiftaħru illi għandhom ADHD. Għax jiena, tabib għalli jiena ADHD. U għalla tiġiġ tajli biex jiena nġibruħi sewa fil-klassi, jew noqgħod attent għalli għandi ADHD. Jiena speċjali. U l-Kristjan kapaċi jiddeludi ruħu, kapaċi tant jagħmel li hu nnifsu, jikkonvinċi li hu nnifsu, li hu kapaċi jkun marit u jġaħġaħa u xorta waħda jmur il-ġenna. Id-delużjoni li kapaċi naqgħu fiha. Mentri Ġesu jgħid jiena pik se nirremettik. Kelma qawwija, se nivvomtak minn fommi. Ġifieri Kristjan li huwa regressat idardru l-Alla. Għalla xi ħaġa kontra raġuni, kontra kull loġika. Jekk inti reċipjent tal-grazzja tiegħu, kif tista' ġġib ruħek b'mod kajman? Kif? Inti qed tgħid jiena għani, stanejt, ma neħtieġ xejn. U ma tafx li inti msejken, u makus, u fqir, u għami, u għarwien. Araw l-evalwazzjoni l-Knisja
ħasbet li hija għandha suffiċenti, għandha biżżejjed, waslet, għandha kollox, hija sinjura. U Ġesu qed jgħidilhom intom l-oppost. Il-kontra, qed narakom anzi foqra arwenin, għaliex kienu issetiljaw u ħasbu li waslu. Natik parir li tixtri minn għandi deb msoffi bin-nar biex tistana, l-bisu bojod biex tilbes, biex ma jidirx lajb tal-era tiegħek u tidlek għajnejk bl-ungwent biex issir tara. Ġifieri kif qatt naraw żewġ irdu toħra Alla jrid. Hemm soluzzjoni. Hemm fejqan għal dil-marda spiritwali. Hemm. Tkun l-akbar nasib jiena krudiltà. Kieku Alla jċanfarna meta ma joffrix soluzzjoni. Alla huwa twajjeb magħna. Diġà għalilna, kif nista' nitilqek Efraim? Kif nista' nabbandunak? Int li għalik Kristu ta' ħajtu fuq is-salib, kif jista' ir-raj tajb jabbandunak? Ma jistax. Minn għalfejn għandek tabbanduna int. U għalfejn għandek kumbiret int. Meta fl-estremità tal-imħabba tal-Alla Ġesu ta' ħajtu għalina. U allura l-aħwa, is-sottu xudnejkom għas-sejħa tal-Ispiritu Santu, is-sottu xudnejkom. Talqu xanejkom. Kunu realisti. Realistiċi tal-qada ta'kom infuskom. Ħallu l-Ispiritu tal-Alla jixlikom fil-kuxjenza ta'kom. Jiena saqsik għandek da sintomi li semmejna 6 sintomi tal-inqas. 6 sinjali tal-bidu li tkun dieħel jew forsi diġà dħalt f'din il-qagħda ta' mart spiritwali, ta' regressjoni. William Cooper, il-famuż poeta Ingliż, evanġeliku bħalna, tas-seklu 18, tkellem għalina l-koll meta f'waħda mill-linjiet li kiteb. Jibdija billi jgħid, "Where is the blessedness I knew when first I saw the Lord?" Bonesta kbira qed jgħid fejn dik il-barka illi jiena ġarrabt meta rajt lil Mulej l-ewwel darba, meta salvajt fil-bidunet. Kollha kemm aħna kapaċi ngħidu li fraħna u konna ferħanin. Fejn dik il-barka? Fejn dik is-sens ta' barka? X'sar minnha? X'sar minnha? Naf nies li bdew spiċċaw bl-istess entużjażmu li bdew bih. Sawl ta' Tarsu beda u kompla u qal jiena ma kontx diżubbidjenti għall viżjon tas-sema ma bdejt inxandar u sal-aħħar net ta' ħajtu il-tumort kien kapaċi li ġrejt it-tiġrija it-tajba, tqabat it-taqbida. Temmejt il-ġirja tiegħi u min issa l-qudiem hemm mirfuq għalija l-kuruna tal-ħaq li l-Mulej Alla jippremjani biha. Mhux li biss, imma wkoll il dawk li ħabbew id-dera tiegħu. Kapaċi ngħixu l-ħajja Kristjana tagħna bħala love affair mal-ħalliq tagħna. Relazzjoni ta' mħabba miegħu. Mhux nitilquh bħalma għamlet il-mara ta' Ħosea u kienet infidila lejh. Alla tajjilna dik l-istampa bħala parabola. Mhux nitilquh, imma nkunu marbutin miegħu. Alla ġasasik, hemm dawn is-sintomi jekk hemm diġà għamilt l-ewwel pass biex taħles minnhom. Imma l-agħar ħaġa hi meta wieħed marid qed juri s-sintomi, għandu tqaħqieħ, għandu għajnejh biżlieġa u għandu dawn is-sintomi kollha u xorta waħda ma jridx imur għand tabib. Imma l-bidu għall-inqas trid tinduna li għandek ċerta sintomi mhux tas-soltu. Għalhekk il-mistoqsija trid tfieq. Ġesu saqsija del mistoqsija lil dak ir-raġel kien ilu marit magħtub u dejjem jittama li jinżel fil-menqa fil-menqa u kull darba xi ħadd ieħor jinżel qablu kien bniedem bla tama. U Ġesu rasa fuq qallu trid tfieq.
U dik il-mistoqsija li Ġesu qed jagħmel lilna l-koll illum il-ġurnata trid twieq. Jekk inti ġa maqbud b'din il-marda spiritwali, trid twieq. Għaliex jekk trid twieq, Ġesu jgħidilna preċiżament x'għandna nagħmlu. Ara, jien qiegħed fil-bieb u nħabbat. Lill-istess knisja li ċanfara u kixifha bħala knisja falluta, bħala knisja li qed issofri minn regress spiritwali, lil dik l-istess knisja jgħidilha ara jien qiegħed fil-bieb u nħabbat. Jekk xi ħadd jisma' leħni u nnutaw daqsxejn, Ġesu qed jindirizza l-knisja kollha lilna l-koll, però issa jekk xi ħadd individwalment ġifieri, int u jien. Individwalment, jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bieb jien nidħol għandu. U noftor jew niekol miegħu u jiekol miegħi. Dik il-komunjoni ta' darba terġa' tinkiseb. Nerġgħu ingawduha. Iftaħ il-bieb, ċoħe trid tkun trid. Trid tkun trid. Alla li jaħdem fina. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif joġob lilu. Għandna niddependu fuqu. Sabiex dawk li huma mexxin tajjeb jibqgħu mexxin. Dawk li waqfu jerġgħu jimxu. Dawk li forsi marru lura ukoll għandhom tama. Ukoll għandhom tama. Għaliex? Għax Alla jaf dawk li ma tiegħu. Jafu. Jafu. U dawk li ma tiegħu Alla jgħidilhom dawk li jsejħu l-isem ta' Kristu għandhom jitbedu mill-ħażen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.